99986779. This weekend, I had a big adventure. In the morning, I got up early and had breakfast with my mom and dad. Then, in the afternoon, I went to see Grandma and Grandpa at their townhouse. I love playing there. On Sunday, we went to see Uncle John and swam in his pool. We had so much fun. After that, we visited my older brother and his friend to help them paint their new apartment. And that night, I had a sleepover at my mom's friend's penthouse. I can't wait until I grow up so I can invite my friends and family to see my place. Make every day an adventure with the Bank of Valletta Home Loan. Buy the property of your dreams. Whatever your goals are, SavvySave can help you hit your saving goals. Be smarter with your money. SavvySave. Digital savings simplified. Download the app now. Merrill Seacaf PLC bitlet fondi ta' investiment bil-għan li jiġġeneraw tkabbir kapitali bil-investu f'isma globali u skemi ta' investiment kollettiv. Jinvestu f'bonds u skemi ta' investiment globali u tkabbir kapitali b'volatilità limitata. It-tħul jitħallas kull 3 xhur. ċempel lil Jasmine Mitzi Financial Advisors. Il-kumpanija u l-fondi huma liċenzjati mill-MFSA. It-tħulu l-frekwenza tal-pagamenti mhux garantiti. It-tħulu l-kapitali jista' jinżel kif ukoll jitlaq u l-passat mhux garanzija tal-futur. Jasmine Mitzi Financial Advisors. Servizz personali. Dan il-programm u miġġub lilkom minn Bank of Valletta, Mafre MSV Life, Jasmine Mitzi Financial Advisors u Bank of Valletta Asset Management. Sinjuri, nsemmilkom nilqakom għal-programm Flusek. Fil-programm tal-lum ser nibdew billi nitkellmu mal-mistiedna tagħna Martina Camilleri dwar it-tfaddil f'polozz ta' assikurazzjoni fuq il-ħajja. Fit-tieni parti tal-programm mbagħad ser nitkellmu ma' mistieden regolari tagħna Mark Vella dwar xi avvenimenti li ġraw fis-swieq din il-ġimgħa. Martina, Mark, nsemmilkom u nilqakom għal-programm. Martina, kif semmejt xaqt li nibda bis-suġġett it-tfaddil. Il-Maltin huma magħrufa kemm iħobbu jfaddlu jew kienet iktar hekk fi żmien passat, forsi issa m'għadix daqshekk. Għall-benefiċċju ta' min qed jismana, forsi infakruhom ftit x'huma raġunijiet li wieħed għandu jidra ifaddal. Mela, ovvjament, inti meta tibda tfaddal dejjem għandek l-iskop li tkun f'qagħda finanzjarja aħjar. Però apparti minn hekk hemm raġunijiet oħra għala wieħed jista' jiddeċiedi li jibda jfaddal. Ngħidu aħna f'każ ta' emerġenza, jiġifieri inti tfaddal biex jekk inqala xi ħaġa, ngħidu aħna forsi sfortunatament ikun hemm xi marda fil-familja jew anke wieħed jiġi jitlef xogħlu. B'dan mod, bl-ammont li kollok investiti mfadlin, dan jista' jagħmel tajjeb f'daw il-mumenti. Apparti minn hekk tajjeb ukoll biex dak li jkun forsi inaqqas jew jipprova jevita kemm jista' jkun minn ċertu dejn. Ngħidu aħna forsi anke nużaw ċertu cards tal-kreditu. Dak li jkun jekk ikun mdorri jfaddal jagħmel inqas użu ta' dawn l-affarijiet u anke rridu nfakru li meta wieħed jiġi biex jisellef ċertu ammonti ta' flus, speċjalment ngħidu aħna mill-bank, xorta jkollhom bżonn ammont imqar żgħir ta' flus imfaddlin biex dawn ikunu jistgħu jieħdu dan is-self. Apparti minn hekk, ovvjament dejjem wieħed għandu jfaddal biex jippjana l-futur.
ħaġa ma tafx jista' jinqalalek u apparti minn hekk hemm ċerti affarijiet ngħidu aħna forsi wieħed irid fil-futur jirranġa d-dar jew forsi jrid isifer anke jew xi edukazzjoni jew anke iktar il qudiem għall-pensjoni. Jiġifieri dawn huma kollha raġunijiet għala importanti li wieħed dejjem ifaddal kemm jista' jkun. Kemm huwa reali imma llum il-ġurnata li ssib min ifaddal? Fil-passat veru kif diġà qed qabel kien hemm iktar l-użanza li wieħed ifaddal iktar għall-futur. U fil-fatt kemm f'Malta u anke jekk naraw pajjiżi oħra speċjalment dawk Ewropej, l-użanza li wieħed ifaddal naqset, speċjalment maż-żgħażagħ. Bażikament il-mentalità tinbidel, ġifieri dak li jkun dak li jaqala jippreferi jekk jonfqu forsi safar, affarijiet aktar ta' lussu milli jfaddal. U apparti minn hekk rridu niftakru wkoll il-ħajja tinbidel, ġifieri. Qed tevolvi differenti. ċerti affarijiet li qabel kienu lussu issa saru essenzjali jew neċessità, u apparti minn hekk ukoll forsi affarijiet bħal ngħidu aħna nbidlet il-familja, għandek iktar familji b'ġenitur wieħed li dawn iridu jilaħqu mal-ispejjeż tal-familja ħseb wara tal-lum, ħseb wara biex ifadlu għall-futur. Kif jistgħu wieħed jibda jfaddal b'mod sempliċi? Mela, importanti li wieħed meta jibda jaħseb biex ifaddal, jibda jaħseb b'ammonti żgħar. M'hemm bżonn naħsbu b'ammonti kbar, ġifier m'hemm bżonn investimenti kbar, anzi wieħed importanti li jibda jfaddal b'ammont li jaħseb li hu ħajbqa' jista' ifaddal dan l-ammont għal ammont ta' snin, ammont ta' żmien twil. Apparti minn hekk, kif dejjem nisħu aħna, importanti ħafna li wieħed jibda minn ta' età żagħżugħa, minn ta' età żgħira. Għandek iktar tul fejn wieħed bekk jista' ifaddal u anke jitgħallem iktar jieħu tfaddil bħala dixxilpina. Jiġifieri jibda minn ta' età żgħira għal daqstant dawk il-ftit flus li jfaddal kull xahar ma jibdew isiru użanza matul is-snin. X'inhuma l-għażliet ta' fejn wieħed jista' jfaddal hawn diversi options naħseb fuq is-suq, imma ġifieri forsi tgħid ftit għall-benefiċċju ta' min qed jisma'na. Eżattament, hawn ħafna prodotti u diversi għażliet minn fejn wieħed jista' jagħżel biex jużhom għat-tfaddil tiegħu. L-ewwel ħaġa li wieħed irid jara huwa tip ta' riskju li huwa lest li jieħu meta qed jinvesti u apparti minn hekk it-tul ta' żmien. Hemm ċertu prodotti li forsi ma tistax tmisshom qabel ċertu ammont ta' żmien, affarijiet oħra li forsi huma aktar fixed deposit u hekk. Eżatt, u hemm affarijiet oħra li forsi tista' taċċesshom mal-ewwel, allura importanti li nieħdu into consideration daw da' żmien. Apparti minn hekk imbagħad ngħidu aħna eżempju l-kontijiet tal-bank li huma l-iktar mezz tradizzjonali ta' kif wieħed ifaddal. Dawn huma tajbin għax inti għandek aċċess mal-ewwel għall-flus kull meta trid. U apparti minn hekk huma ta' riskju ġeneralment baxx. Li għandhom però mbagħad dawn l-investimenti hija li huma ta' riskju baxx u għaldaqstant l-interessi li wieħed jista' jirċievi. Li wieħed jieħu minnu. Eżatt, huwa wkoll baxx. U jista' jkun hemm ukoll okkażjonijiet fejn l-inflazzjoni tkun iktar għolja mill-rati tal-interessi. U mbagħad hemm investimenti oħra bħal ngħidu aħna bonds jew shares, ġifieri isma ta' kumpaniji jew ta' setturi oħra. Dawn huma ġeneralment għal min jixtieq jinvesti forsi iktar fit-tul. Ġeneralment l-istatistiċi juru li min ħallihom fil-fatt fit-tul jista' jagħmel iktar lieh milli jekk ħallihom eżempju ġol-bank. Però huma tul u ġeneralment ma tkunx tista' taċċesshom immedjatament. U mbagħad hemm ukoll polozz ta' tfaddil tal-assigurat minn kumpaniji tal-assigurazzjoni. Ġeneralment in-nies iħarsu lejn kumpaniji tal-assigurazzjoni bħala li joffru prodotti ta' protezzjoni forsi tal-ħajja, però fil-verità huma anke joffru prodotti oħrajn relatati wkoll ma' tfaddil. Martina, daw il-polozz tal-assikurazzjoni fuq il-ħajja li qed issemmi kif jistgħu jkunu mezz ta' tfaddil? Mela, daw il-polozz kif diġà qed ikollhom element ta' tfaddil li ġeneralment għandhom tajjeb daw il-polozz u li jagħtu lieh naqri iktar u li minn forsi wieħed jista' jieħu minn kont bankarju u fl-istess ħin m'għandhomx ir-riskju daqskemm forsi jkollhom ċertu isma jew bonds.
Hemm diversi prodotti ġifieri hemm forsi min jixtieq jinvesti ammont kontanti f'daqqa, hemm min forsi jixtieq jinvesti iktar tfaddil żgħir, hemm prodotti differenti u apparti minn hekk li għandhom tajjeb ukoll li kif semmejt l-isma u l-bonds dawn il-prodotti wkoll jinvestu funds, ġifieri dal-fondi kollhom diversi isma u jew bonds fihom u bekk joffru wkoll ċertu diversifikazzjoni. Skemi ta' investiment kollettiv. Eżattament. Apparti jekk li għandhom tajjeb ukoll daw il-prodotti huma li huma effiċjenti f'dak li għandu x'jaqsam ma' taxxa. Infatti hemm ukoll prodotti minnhom li fej il-klient l-investitur ma jridx iħallas taxxa fuq ċertu dħul. F'każ ta' mowt ukoll dak li l-investitur xorta ħajjieħu xi ammont lura u apparti minn hekk ukoll jista' jiddeċiedi li jżid benefiċċji oħra ngħidu aħna f'każ li dak li jkun forsi jkollu xi marda jew hekk dawn huma benefiċċji li kollha jistgħu jiżdiedu ma' dal-prodott. Jiżdiedu fuq il-polza meta wieħed imur jara u li hemm tajjeb f'dawn il-prodotti naħseb li jistgħu jagħmlu ammonti żgħar regolari u x'hekk ġifieri m'hemmx għalfejn ikollok somma kbira biex tinvesti. U dawn il-prodotti jibdew anke b'40 jew 50 euro fix-xahar, ġifieri huma attrajenti anke l forsi dawk in-nies li jażbu li biex tkun kapaċi tfaddal li jrid ikollok ammonti kbar. Grazzi ħafna Martina ta' dik l-informazzjoni interessanti. Ser ikonna nagħmlu waqfa qasira għar-reklami ibqgħu magħna. Aha. Ma ħbisna xejn aħna. Sa fejna fina ma biss xejn ma. Le għax deru ħafna ma mbagħad. Merrill Seacaf PLC bit-tlet fondi ta' investiment bil-għan li jiġġeneraw tkabbir kapitali bil-investu f'isma globali u skemi ta' investiment kollettiv. Jinvestu f'bonds u skemi ta' investiment globali u tkabbir kapitali b'volatilità limitata. It-tħul jitħallas kull 3 xhur. ċempel lil Jasmine Mitzi Financial Advisors. Il-kumpanija u l-fondi huma liċenzjati mill-MFSA. It-tħul u l-frekwenza tal-pagamenti mhux garantiti. It-tħul u l-kapitali jista' jinżel kif ukoll jitlaq u l-passat mhux garanzija tal-futur. Jasmine Mitzi Financial Advisors. Servizz personali. In recent years, office environments have changed completely. Modern finishes, shapes and materials are more vibrant and exciting. Ergonomics is a priority to create a more productive, efficient and comfortable environment. Oxford House is a household name synonymous with office furniture in Malta for decades. Here you can find a vast range of products and a dedicated team to help you transform your space into the modern, productive office you are looking for. Oxford House, the comfort of knowing you're in good hands. This weekend, I had a big adventure. In the morning, I got up early and had breakfast with my mom and dad. Then, in the afternoon, I went to see Grandma and Grandpa at their townhouse. I love playing there. On Sunday, we went to see Uncle John and swam in his pool. We had so much fun. After that, we visited my older brother and his friend to help them paint their new apartment. And that night, I had a sleepover at my mom's friend's penthouse. I can't wait until I grow up so I can invite my friends and family to see my place. Make every day an adventure with a Bank of Valletta home loan. Buy the property of your dreams. Ir-raħal ċkejken tal-Qrendi huwa raħal li għandu karatteristiċi tipiċi Maltin, karatteristiċi li residenti jozzu u jixtiequ jissalvagwardjaw. F'din lokalità kunsilliera taż-żewġ naħat ħadmu fl-imkien għal-ġid tal-komunità kollha. B'kunsilliera fil-minoranza jagħmlu minn kollox biex jixprunaw il-qudiem xogħol ta' tisbieħ u ta' riġenerazzjoni fil-Qrendi. Il-kunsilliera kollha qablu li l-Qrendi kien jixir ilha berġa tas-saħħa iktar komda u moderna kif ukoll uffiċċji ġodda biex ir-residenti jinqdew aħjar mill-kunsill.
Ħasbu wkoll għal bini ta' playing field moderna biex ikun hemm post sigur fejn ġenituri jistgħu jiġu biċ-kejknin tagħhom biex jirrikreaw ruhom. Iżda minkejja li x-xogħlijiet fuq dan is-sit kienu bħal donnom se jibdew, għal xi raġuni twaqfu ħesrem. Bir-residenti jibqgħu jbagħtu l-konsegwenzi ta' din l-iskumdità. Sakemm jitlesta l-proġett tal-binja tal-Berġa tas-Saħħa u l-Uffiċċju tal-Kunsill, ir-residenti qed ikollhom imorru biex jinqdew fil-binja tal-Assa tal-Pulizija, fejn kamra minnhom qed tintuża minn flok berġa. Mingħajr ħiel ta' meta se jkollhom il-berġa li jistħoq ilhom u tfal baqgħu jistennew post fejn jistgħu jilagħbu fil-lokalità. Intant kunsilliera fih dan din il-lokalità bħal ħafna oħrajn qed iħossu li l-gvern qed inaqqas ir-rispett lejn il-kunsilli lokali u lejn dawk il-kunsilliera li l-għana ewlieni tagħhom hu li jkunu ta' servizz għar residenti tal-lokalità tagħhom. Nilqakom lura l-Flusek. Infakarkom li konna għadna kif qed nitkellmu ma' Martina Camilleri dwar it-tfaddil u l-polozz tal-assikurazzjoni fuq il-ħajja. Issa se nbidlu ftit is-suġġett u ħanitkellmu ma' Mark Vella dwar xi avvenimenti li ġraw fis-swieq din il-ġimgħa. Mark, insellimlek mill-ġdid. Mark, kif marru l-isma lokali din il-ġimgħa? Mela, din il-ġimgħa il-suq lokali reġistrat tnaqqis marġinali ta' 0.053% fil-fatt tagħlaq fil-livell ta' 9,617 u kellna 8 kumpaniji isma kwotati fuq il-borża li reġistraw tnaqqis fil-waqt li kellna 7 li tista' tgħid baqgħu fil-livell li kienu l-ġimgħa li għaddiet u kellna 5 li reġistraw tisħiħ. Fil-fatt fost dawk li kellhom differenza fil-prezz waħda pożittiva nsibu l-HSBC Bank Malta li għalqu fil-livell ta' euro 75 ċentesmu, l-istess ukoll l-International Hotel Investments li wkoll irreġistraw żieda tajba ta' 2.56%. Kellna l-Metserv ukoll bżieda ta' 3.72% fil-prezz, Siemens Farsinschis żieda ta' fuq minn 2% ukoll anki Trident Estates ukoll bżieda ta' kważi ta' ftit aktar minn 2%. Min ħalora mbagħad kellna il-Go li reġistraw tnaqqis ta' 1.4% biex għalqu fil-livell ta' €4.22, l-Lombard Bank, il-Midi, kellna wkoll tnaqqis ta' 10 ċentesmi għall-isma tal-Malta International Airport u l-Malta Investment ukoll bit-tnaqqis ta' ċentesmu. Ta' min isemmi li fil-waqt li forsi tidher ħafna tnaqqis ta' 22 ċentesmu għall-isma tal-Arestu Software din kienet ikkawżata wkoll li din il-ġimgħa propjament dawwaqgħu XDF ukoll il-prezz qed jirrifletti bonus share issue ta' wieħed għal kull 8 sem li kellhom fil-kumpanija u bħalma jiġri dejjem il-prezz jaġġusta biex jiġi in line ma' dik il-bonus share issue. Kellna wkoll anki l-PG li tilfu 2 ċentesmi. Il-bqija l-BMIT, Bank of Valletta, Finbank, Mafre Midilsi, Malta Post, Plaza Center u Tinjemal dawn ma reġistraw l-ebda tibdil mill-prezz kif kienu l-ġimgħa li għaddiet. Mark, il-Bank of Valletta ħares sqarrija tad-diretturi magħrufa bħala interim director statement għalu d-diretturi tal-BOV b'din l-istqarrija. Bħalma jagħmel kull sena meta jgħaddi l-ewwel quarter ftit tal-ġimgħat wara joħroġ isa stqarrija li tkun aħbarijiet tal-bank jekk hux sejjer mal-pjanijiet li jkun issetja meta jkun anki tkellem iċ-chairman stess tal-istess bank is-sena li għaddiet u dil tista' tgħid kważi il-banek kollha jagħmluha. Fil-fatt il-Bank of Valletta li qed jgħid hawnhekk huwa illi fil-waqt illi mal-previżjonijiet li kien għamil għal din is-sena jidher il-riżultati qegħdin in-line qegħdin hemmhekk, però xorta hemm tnaqqis minn kif kienu fl-ewwel 3 xhur is-sena li għaddiet. Primarjament hemm il-pressjoni bħal banek kollha tista' tgħid fl-Ewropa fuq id-differenza bejn anki kemm idaħħal minn dak li huwa l-core banking, kemm iddaħħal mill-interessi li inti tkun qed tiċċarġja tkun qed tieħu fuq il-loans kontra dawk li inti tkun qed tħallas lill-investituri meta daw jiftħu kont bankarju kif konna tinsemmu anki fl-ewwel parti. Kien hemm żieda wkoll fl-ispejjeż
partikolarment anke minħabba IT issues, HR, u anke minħabba żieda fil-governanza tal-bank u anki il-risk management system tal-bank. U koll minħabba li kellna dik l-issue tal-bank kellu dik l-issue fil-bidu tas-sena tal-hacking li għalkemm jidher li parti sostanzjali ġiet irkuprata, però xorta l-bank qed ikun prudenti u qed jagħmel ċertu previżjonijiet f'każ li l-ammont li l-differenza ma tiġix irkuprata. Jiġifieri l-bank qiegħed in line ma dak li kienet jipprevedi, però li hu kien inqas mill-ewwel 3 xhur li kien hemm fis-sena 2018. Is-suq internazzjonali kif marru wara li rajna waqaf il-valur fil-ġimgħa li għaddiet u partikolarment din il-ġimgħa bdejna f'territorju negattiv, partikolarment it-tnejn, imma mbagħad kellna 3 tim minn fila fejn is-swieq tista' tgħid pressopoku kważi kollha irkupraw, kienu f'territorju pożittiv, però mbagħad lejn l-aħħar tal-ġimgħa partikolarment fl-Asja kellek Shanghai Composite Index illi għalkemm għal-ġimgħa sħiħa reġistrati sħiħ ta' 1.1%, għal-ġimgħa biss waqa' 2.5%. Kellna Pariġi bżieda tal-fuq minn 1%, l-istess Frankfurt, Londra wkoll ta' kważi 1%, mill-Eurostoxx 50 l-ikbar 50 kumpanija fl-Ewropa żieda ta' 0.88%. Bħal għandek l-Stati Uniti li għalkemm kienu l-isfel kienu marġinalment, ovvjament sakemm nkunu nagħmlu dan il-programm għaliex bħalissa swieq ikunu għadhom għaddejjin, ġifieri kollox jista' jinbidel waqt is-sessjoni u l-istess kif qed qabel il-Ġappun, Hong Kong u anki l-Korea t'isfel ukoll kienu f'territorju negattiv matul din il-ġimgħa. Ġifieri swieq Asjatiċi kienu l-iktar li ġew impattati b'mod negattiv anke wara l-aħbarijiet li rajna li għandek l-issue tal-trade wars bejn iċ-Ċina u l-Istati Uniti, l-Ingilterra għandek ukoll issues politiċi, ġifieri da kollox jimpatta mod daqqa pożittiv u daqqa negattiv. Fil-fatt, Mark, qed naraw li s-sitwazzjoni bejn ċina u l-Istati Uniti qed tigrava wara li l-President Trump impona xi sanzjonijiet maħsuba li jkollhom impatt fuq il-kumpanija Huawei. X'kienu l-aħħar aħbarijiet skużawni dwar dan? Apparti Huawei wkoll għandek sitwazzjoni fejn is-Segretarju tal-Istat tat-Teżor Amerikan qed jgħid li l-taħdidiet maċ-Ċina għadhom għaddejjin fil-waqt mill-minnaħa tal-Ministeru taċ-Ċina jgħidu aħna m'għandna l-ebda data li ħaniltaqgħu ma jidhirx li hemm xi ġurnata li daw ħajkomplu daw it-taħdidiet bejniethom. Ovvjament din id-deċiżjoni tal-Huawei fejn hawnhekk il-Gvern Amerikan qed jenforza dik li qed jgħidula li dan huwa tas-sigriet l-Huawei għandhom ċertu sistemi li l-Amerikani qed jgħidu li daw jistgħu jkunu spiji li bil-sistemi tal-mobiles, bis-sistema tat-telekomunikazzjoni tagħhom, allura qed jimponu tariffi qed jimponu wkoll li literalment dawn ma jinbijawx fl-Istati Uniti. Ovvjament dan ikollu daqqa kbira fuq il-kumpanija tal-Huawei u l-istess ukoll fuq dak kollu li jiġi importat miċ-Ċina. Din il-gwerra li għedna, trade war, li tista' nisperaw ma tiġix cold war bħalma kellna bejn ir-Russi u l-Amerikani fi snin 80 u 60 u 70, imma jidher l-affarijiet mhumiex sejrin fuq bażi tajba, ġifieri l-futur ma tantx jidher sabiħ għaliex iċ-Ċiniżi ovvjament qed jirritaljaw billi huma wkoll jitfgħu tariffi fuq kumpaniji fl-Istati Uniti u jkollok din il-barrier, dan il-ħajt li qed jinbena bejn it-tnejn minflok naraw iktar forsi diskussjonijiet. Hemm ħafna raġunijiet għalfejn din tista' tiġri, ovvjament iċ-Ċina kibret ħafna, però l-Amerika l-ekonomija hija b'saħħitha ħafna, hija b'saħħit iktar minn dik Ċiniża. Allura forsi l-Amerikani stess jarawha bħala teddida li fil-futur din tista' jkollha impatt negattiv fuq l-ekonomija tagħhom. Minnaħa l-oħra wkoll li sata impatta wkoll kien li jekk ikunx hemm iktar tariffi fuq iktar pajjiżi. Ġifieri li l-Ewropa partikolarment fis-settur tal-awtomobiliżmu, tal-karozzi, imma milli jidher Trump intwitja wkoll li dan ħajjiġi delayed żgur qabel 6 xhur oħra m'hemmx intenzjoni li daw jiġu diskussi u fil-fatt rajna wkoll l-isma ta' diversi kumpaniji hemmhekk jirkopraw. Ġifieri